Franco De Bono fisser l-abbozz propost mill-Ministru Mifsud Bonnici bħala taħlita taffarijiet li m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' xulxin. Mawan Jus id-deputat nazzjonalista qal li huwa ilu snin sħaħ jitkellem dwar il-ħtieġa ta' tibdil fil-qasam tal-ġustizzja. Żied li minkejja dan iżda meta kienet jitkejja l-abbozz tal-liġi li jemenda il-kodiċi kriminali ma saret l-ebda konsultazzjoni miegħu u ma saret l-ebda diskussjoni fih dan il-grupp parlamentari nazzjonalista. L-affarijiet mis-som saru b'mod differenti. Mistoqsim One News jekk wara l-pubblikazzjoni ta' dan l-abbozz iħoss li xorta qed hemm lok ta' diskussjoni dwar il-mozzjoni mresqa minnu ftit tal-jemilu dwar il-qasam tal-ġustizzja, Franco De Bono wieġeb fl-affermattiv u żied li jemmen bisħieħ li l-mozzjoni tiegħu hija ħafna aktar b'saħħitha mill-abbozz. Franco De Bono qal li jinsab informat li din il-mozzjoni se tkun diskussa qabel l-abbozz tal-liġi. Żied li kien jistenna li qabel jiġi ppubblikat l-abbozz issir konferenza nazzjonali bejn il-partijiet kollha involuti biex jitfassal pjan holistiku għall-qasam tal-ġustizzja. Id-deputat nazzjonalista qal li hemm bżonn ta' tibdil sostanzjali fl-abbozz li tressaq mill-Ministru Mifsud Bonnici. Kif inhu dan l-abbozz mhux aċċettabbli għalija, għamilha ċara Franco De Bono. Żied li huwa se jkun qed ikompli bil-ħidma tiegħu favur it-titjib fil-qasam tal-ġustizzja, anke meta l-abbozz tal-liġi se jitressaq fl-istadju ta' kumitat. Mistoqsi jekk kellux kuntatt mal-Prim Ministru dwar dan l-abbozz, Franco De Bono qal lill-Prim Ministru ilu xhur jaf dak li huwa jemmen fil-qasam tal-ġustizzja.